Il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella iltaqgħu ma' Reġina Eliżabetta II fil-Palazz ta' Buckingham f'Londra. Fi tmiem il-laqgħa l-President Vella qal li r-Reġina kienet ottimista dwar it-tibdil ekonomiku, soċjali u politiku li sar f'pajjiżna li għadu ferm għal-qalba. Kienet ċara li interessata biex tkun taf x'inhu għaddej f'Malta, sitwazzjoni kif inhi llum, ħadet gost tisma' it-tibdil li sar, ġifieri tibdil ekonomiku, tibdil soċjali, anki tibdil politiku għaliex le. U turik ċar li torbot u tiftakar ma' dak li esperjenzat kemm il-darba kienet Malta matul is-snin. Il-President kompla jgħid li r-Reġina għandha memorji friski dwar Malta, pajjiż li r-rabta tagħha miegħu tmur lura għall-1949 meta l-Prinċep Philip kien stazzjonat Malta mar-Royal Navy. Li kien interessanti għalija kien li tiftakar ċar ħafna affarijiet anki smijiet ta' Prim Ministri li ħadmet magħhom li kellha x'taqsam fil-żmien twil li Malta kienet kolonja tal-Ingilterra u anki minn wara żmien li da. Il-President Vella qal li waqt il-laqgħa kwardjali r-Reġina Eliżabetta tkellmet dwar pajjiżna b'imħabba mod partikolari dwar iż-żjarar li għamlet f'Malta anke meta ġiet tgħix Malta bħala prinċipessa fi Kwardamanġa. Il-President ippreżenta lir-Reġina prodotti għawċin. Għallajnilha hamper kbir b'ħafna affarijiet tajbin minn għawdex. Għax li dana x'inhu, li dana speċi dan l-ammont ta' affarijiet ta' those are goodies from Malta. Rridet tkun taf dana nqalbu ġo fih u tara l-ġbejniet u tara l-asel u tara xi ħaġa li tara li she's relaxed u she's enjoying it. Ġifieri dak it-tip ta' laqgħa kienet. Matul iż-żjara tagħhom f'Londra l-President u s-Sinjura Vella kellhom ukoll laqgħa mal-Prinċep ta' Wales Charles fi Clarence House. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.